X'inhi life assurance? Huwa hija importanti? Life insurance hija polza ta' assigurazzjoni li tkopri l-ħajja. Ftit claim din tfisser illi f'każ ta' mewtu lill-perjodu stipulat fil-polza, il-kumpanija tal-assigurazzjoni tħalla somma ta' flus. Is-somma ta' kopertura tissejjaħ sum insured. Life insurance tista' tintuża kemm bħala garanzija fuq self-guaranteed ma' bank, kif ukoll bħala protezzjoni għall-familja. Meta wieħed japplika l-self-guaranteed mill-bank, huwa obbligat li jipprovdi life insurance li tkopri s-somma tas-self. Pereżempju, jekk wieħed qed jissellef mit-telf mill-bank għal 25 sena, huwa fl-obbligu li japplika l-polza ta' life insurance għall-istess ammont tal-inqas għal mit-telf li tagħlaq wara 25 sena. Din il-polza ser tkun qed tkopri lill-eredi u l-obbligu tiegħek lejn il-bank. F'każ ta' mewt tul il-perjodu tal-lom, il-bank jitħallas il-bilanċ preżenti tal-lom. Permezz ta' dan, l-eredi jkunu protetti għaliex is-self ma jaqax bħala dejn fuqhom u huma jirtulassi mingħajr dejn. Hemm żewġ tipi ta' life insurance, reducing policy u level term. Ir-reducing policy tibda minn somma ta' assigurazzjoni pereżempju 200,000 li jkun daqs is-self u biżmien tonqos is-somma assigurata b'mod miftija minn qabel, li normalment ikun nieżel kważi daqs illum. F'każ ta' mewt jitħallas l-ammont tal-assigurazzjoni tal-ħajja sa dak iż-żmien u jinqas tas-self. Fil-level term, l-ammont tal-assigurazzjoni jibqa' dejjem l-istess, pereżempju jibqa' dejjem 200,000 sal-aħħar ġurnata tal-polza. F'każ ta' mewt, dejjem ħad titħallas dik is-somma. Jekk ħad tintuża bħala protezzjoni għas-self, l-ewwel jinqa' tal-bilanċ pendenti u d-differenza titħallas il-eredi bħala somma kif ukoll tintiret il-proprjetà mingħajr dejn. Jeżistu insurance policies ukoll li magħhom tista' żdid benefiċċji addizzjonali, bħal pereżempju benefiċċji li jitħallsu f'każ ta' mard serju, disabilità u telf ta' xogħol. Huwa importanti li wieħed jikkonsidra li jkollu assigurazzjoni tal-ħajja mhux biss sal meta l-individwu jkollu self mal-bank, imma wkoll bħala protezzjoni għall-familja. Tajjeb li naħsbu ftit kif ħanħallu l-tawarajna meta niġu niqsin. Wieħed jista' jagħmel assigurazzjoni tal-ħajja biex f'każ ta' mewt titħallas somma lill-familja u l-eredi tiegħu sabiex l-impatt finanzjarju jkun minimu. Dan huwa ta' importanza speċjalment meta fil-familja hemm breadwinner wieħed u l-persuna li titħalla warajja titħalla mingħajr ebda dħul.